L-eks Ministru Nazzjonalista Ninu Zammit ġie sospiż mill-Partit Nazzjonalista. Dan ġie kkomunikat fi stqarrija tal-Partit wara li kien mistoqsi minn ġurnalisti jekk għandux kont bankarju fil-Bank HSBC Ginevra. Fil-waqt li Ninu Zammit ma ċaħadx li jista' jkollu kont bankarju fil-bank tal-HSBC fl-Iżvizzera, qal lill-ġurnalista di Malta Independent biex iħallih bi kwietu issa li m'għadux fil-politika. F'intervista bit-telefon ma' di Malta Independent, Ninu Zammit wieġeb hekk. Kollox in order. Kollox in order. Tajb jien anke jekk għandi garax. U jkun mikri wkoll nħallaslu l-withholding tax. Kollox in order, okay? U mhux ħankellmek iżjed. Ċaw. Iżda sigħat wara fi stqarrija l-eks Ministru Nazzjonalista Ninu Zammit ikkonferma li kellu kont bankarju ma' HSBC Ġeniv. Fl-aħħar ta' snin 70 beda jiddepożita flus barra minn Malta. Dawn id-depożiti kienu eventwalment ġew trasferiti ġo HSBC Ġeniv. Zammit sostna li l-pożizzjoni tiegħu fir-rigward ta' ħlas ta' taxxa lill-Inland Revenue Department hija skont il-liġi. Dan permezz tal-amnestija maħruġa mill-Gvern fejn applika u nata l-compliance. L-eks Ministru qed isostni li ħallas it-taxxa u l-penali kollha dovuti skont il-liġi. Din l-istorja ħarġet jum biss wara li l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon issospenda lilu nnifsu